Oliver Friggiri, l-autur ta' numru ta' romanzi, novelli, poezija u kritika maħruġin f'Malta u f'diversi pajjiżi barranin. Net News kellu l-opportunità li jitkellem ftit mal-professur Friggiri u blabda dubju fl-intervista ma' stajniex ma' nsaqsuħx dwar il-poeta nazjonali Dunkan Bsajla. Dunkan kbati semmi ti jina dedikajt ħafna meħħajti għal-iħġbi dal-poeta. U għax laqatni poeta veru ħab li l-poeta nazjonali għax fkit sab li għed jirrakkonta li l-nifsu. Il-poezija tijaw vera kienet u għadda ċertu sens il-vuċi tal-poplu. Ma stajniex man saqsux il s-fridġiri x fisser għalieh li tal premju medalja ta' deb għal-kontribut li ta' u għaddu għed jati tixrid tal-lingwa maltija. Li t s jina U għallin li permetz ta' premijiet bħal dawn emil prova li letteratura maltija għada ħajja min jgħajt li majħobx il-Malti u jgħajt li majħobx il-letteratura. U li ver friġiri għalinna xinu nuxsib wara wieħed mill ewwel kitbiet tijaw il-ktib ta' novelli stejjer għal-qabel jidlam. Kelli li għanitek il-zajra jidlam.

ċa kif ħassi klassi, un bat kabar tonġib si rivista Sasar. għal-naw kol l-novelli ġew trudotti fil-lingwi johra, l-arbi u r-russu, kif rajna wara l-intervista u għandu siltit oħra li ġew trudotti f lingwi oħra fostom l il-Malti kultant traskura dak li ju għatijaw, i baxi li l-nifsu, med għandu jkun min tal-ewel, Permezz tal kitba Maltija il-Malti ikun qed jitla l-fuq. Pajsi, it-traskura il-karatru fil Għana metta tira konta dan kollu, għes l-xuħ. L-mietu ma marraħun. L-malti, ju li l-erf ta' danis li ma kħan xafu jidbu, ma kħan xafu jidbu. Kħan kħan Emmin i baxi nazjonalita tijaw, izda min jamelek għandu sens ta' inferiorita. Jekina ma nismaċ il-pajizi, għandu sens ta' inferiorita. Friġiera għalina l-lum jibza li Malta ettaġġel wis u għettinsa dak li tassew jamilla isem u dak li jutaħħa jajdinna dan b-metafora. Malta għazmetu kienet karotza parki il u il bidu zatmima tinnota l-imħabba li għandu friġiera lejn il-Malti u Malta lejn il-letteratura. Fejn permezz taħħa, jirnexxilu inibbet fjamma tamħabba li dakollu kollu li huwa malti.